Il-produtturi ta' film Taljan b'nefqa ta' 3 miljun euro għażel Lil Malta bħala l-post tal-ġbid tiegħu. Dan il-film bl-isem tar-Repubblika dell'Isola dell', u li jintwera fuq Netflix huwa bbażat fuq storja vera ta' inġinier li fl-1968 bena gżira 11 kilometru l barra mill-Italja u dikjara indipendenti f'dik li kienet sfida diretta lill-awtoritajiet Taljani. Din il-produzzjoni ħadd tibbenefika mill-inċentivi ta' rifużjoni tal-flus taħt parti minn skema offruta mill-Kummissjoni Maltija l-Films. Il-produttur ta' dan il-film, Piergiuseppe Serra, qal li għażel il-Malta bħala il-bażi ta' fejn jinħadem il-film għaliex Malta hija l-unika pajjiż fl-Ewropa li tista' tissodisfa l-produzzjoni tiegħu. First reason is the infinity pool because we are producing a film on a highland, you can see this, and we have to build this island in the middle of the pool, in the middle of the water, in the middle of the ocean, and this is the only location where you can do this in all Europe. F'dan il-film qed jaħdmu bosta atturi fosthom l-attur popolari Tom Blaxixa li kien fis-serje dinija Game of Thrones. Il-Ministru għat-Turiżmu Giulia Farrugia Portelli esprimit sodisfazzjon li għal darb'oħra film bi produzzjoni ta' kwalità għażel il-Gżejjer Maltin bħala il-bażi għall produzzjoni tiegħu. Żiedet tajt ukoll li bħala pajjiż ħankomplu nistinkaw biex nattiraw iżjed produzzjonijiet ta' dan it-tip. Il-Kummissarju tal-Films Johan Grek saħaq li l-fatt li lqajna l-ewwel produzzjoni internazzjonali ta' Netflix tur il-frott ta' ħidma għaqlija li qed issir.